Ġesu jinsab miegħek f'kull mument, fis-sewwa u fid-dnewwa. Dan huwa dak li qal l-Isqof ta' Għawdex il-Monsinjur Anton Tewma fil-messaġġ tiegħu tal-Għid fejn saqsa numru ta' domandi li kull nisrani jistaqsi fil-ħajja tiegħu fosthom jekk Alla jitlaqniex fl-aktar mumenti ibsa. Ġesu qiegħed hemm fit-tbatija. Forsi m'intix taraħ, m'intix tħossu, m'intix tisimgħu. U bir-raġun għax qiegħed hemm bħal malħuta qiegħda fl-ilma. Qiegħed hemm miegħek fit-tbatija. Monsinjur Tewma fakkar kif Ġesu fuq is-salib ħass id-distanza, il-bogħod tal-Missier. Iżda l-istess Ġesu permezz tal-Missier eleb il-mewt u eleb il-ħażin. Nittama li dawn il-ġranet jenuna mhux tant nitolbu biex il-mulejjeħ l-isna mid-tbatija tagħna, imma nitolbu biex noqorbu iktar lejn il-persuna ta' Ġesu. Biex il-ħajja tagħna fil-ferħ u fin-niket tagħha ngħixuha ħaġa waħda miegħu. Fil-messaġġ li wassal għall-akbar festa tal-kalendarju fil-Knisja Kattolika, l-Isqof ta' Għawdex awgura l-Għid it-tajjeb il kulħadd u appella biex il-Ġesu Kristu rebbieħ inżommu ħaj f'qalbna u femilna tul is-sena kollha.